Gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista jrid jara li f'pajjiżna jinħolqu setturi oħrajn li jgħinu fit-tkabbir tal-ekonomija u li se jkunu qed jiġu ppreżentati lill-elettorat. Setturi ġodda li l-Partit Nazzjonalista qed jibni flimkien mal-mexxejja fl-industrija lokali, akademiċi u individwi li l-kol għandhom komuni l-impenn favur ekonomija li ma tippreġudikax l-ambjent u li ma tagħmilx liħ mill-prekarjat. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li għamel fil-bini tal-Lufthansa Technik Malta fejn intlaqa mill-kap eżekuttiv tal-kumpanija John Mayhen. Dan huwa li rridu aħna. Tkabbir, aktar investiment ħalli mhux biss ikonna niċeċ preżenti li jkomplu jissaħħu imma li wkoll b'mod kreattiv ma b'mod ukoll kuraġġuż infittxu nsibu niċeċ oħra għaliex dawn in-niċeċ li nistgħu nsibu ta' xogħol ta' kwalità jistgħu mhux biss ikollna permezz tagħhom ekonomija aktar reżiljenti, imma jista' jkun ukoll ikollna xogħol għal ħaddiema tagħna li jkun xogħol ta' kwalità, xogħol li jagħtihom ukoll iktar kundizzjonijiet tajbin biex anke huma jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Bernard Grech fakkar fis-suċċess li għamlet il-Lufthansa Technik f'pajjiżna fl-aħħar 18-il sena wara li Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien ra li l-industrija tal-avjazzjoni timbena u tissaħħaħ ħalli minna jgawdu wkoll eluf ta' studenti u ħaddiema żgħażagħ. Fil-fatt u fakkar kif Gvern Nazzjonalista kien waqqaf programmi edukattivi li fihom irreġistraw eluf ta' studenti fil-waqt li ġew f'pajjiżna kumpaniji rinomati u nħolqu eluf ta' impjiegi ġodda pagi tajbin. Anke l-kap eżekuttiv tal-Lufthansa Technik Malta, John Mayhen, irrikonoxxa l-importanza li f'pajjiżna jsir l-investiment meħtieġ f'niċeġ ġodda, partikolarment fid-dawl tal-isfidi li setturi bħal dak tal-avjazzjoni iffaċċjaw fl-aħħar snin. It's critically important. The aviation sector has gone through a huge amount of disruption over the last number of years. And we have huge challenges to adapt and change in order to be able to get back to where we were before. The continued investment in our business and businesses that support us is critical to allow us to master those challenges and get back to where we were back in 2019. Matul din iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi u l-Er Malta Mario De Marco, mill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali li ġejja James Aronellul u John Baptist Camilleri, kif ukoll minn Denis Vella mis-Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista.